F'Novembru tas-sena 2013 il-qatt f'pajjiżna naqas b'0.2% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena 2012. Ir-rata tal-qatt f'pajjiżna f'Novembru li għadda kienet ta' 6.4%. Fl-istess waqt il-qatt fl-Ewropa żdied bir-rata tal-qatt fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea titla' għal 10.9%. Dan joħroġ minn statistika pubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika Ewropew il-Eurostat. Ir-riżultat pożittiv miksub minn Malta poġġa lil pajjiżna fost il-pajjiżi Ewropej bl-inqas rati ta' qatt. Fil-fatt huma biss l-Awstrija, l-Ġermanja u l-Lussemburgu illi ġabu riżultat aħjar minn pajjiżna. Għal kuntrarju, 24 pajjiż marru qar minn Malta bl-ogħla rati ta' qatt jaqbżu l-25% fil-Greċja u Spanja. Fil-waqt li l-istatistika pubblikata turi riżultat pożittiv miksub minn pajjiżna, turi wkoll il-problema tal-qatt fost iż-żgħażagħ. Problema li fil-waqt li ċkienet fost 28 stat membru tal-Unjoni Ewropea fejn ġew impjegati 46,000 żagħżugħ u żagħżugħa aktar meta kkumparat mas-sena ta' qabel, kibret fost il-pajjiżi membri taż-żona Ewro fejn iż-żgħażagħ qiegħda żdiedu b'2000.